Il-varjant tal-COVID-19 wasal f'pajjiżna lejn l-aħħar tas-sena 2020. Il-każi ġodda tal-coronavirus f'pajjiżna kienu diġà qed jilħqu ammonti għoljin sa minn qabel ma wasal il-varjant f'pajjiżna u l-wasla ta' dan il-varjant għamlet l-affarijiet iktar allarmanti. Mistoqsi meta il-gvern ta' Robert Abela kien informat li l-varjant kien fostna, il-Ministru Michael Falzon wieġeb b'dan il-mod. Jien żgur xi espert mediku li żgur illi il-varjant illi għandna f'pajjiżna ġie f'pajjiżna ġie fis-sistema tagħna fil-pajjiż tagħna ferm aktar milli kien ħareġ oriġinarjament. Jiġifieri li pajjiżna biex ngħidlek ma kellux varjant tiegħu jalla ma jkollniex ovvjament. Ma kellek diversi varjanti, hemm diversi varjanti hemm barra fid-dinja u aħna maħniex pjaneta għalina tal-pajjiż. Jiġifieri ġie l-varjant kif dak il-varjant mal-postijiet oħra. Din it-tweġiba tal-Ministru Falzon tħasseb lil ħafna għaliex ma toffrix serħan il-moħħ li l-Gvern kien preparat eżatt mal-li tfaċċa l-varjant. Bl-ewwel każi konfermati f'pajjiżna ikunu f'Diċembru, fl-istess żmien meta il-Prim Ministru beda jgħidilna li sejrin għan-normalità. Badna sew it-triq li ser toħodna lura lejn in-normalità kif nafuha. Sa Marzu irrid li nkunu rkuprajna sew. Issa, il-Gvern qed jiġġustifika s-sitwazzjoni inkwetanti li ninsabu fiha billi jgħid li din hija learning curve. Nixtiequ li ngħidu minn nhar it-tnejn għax morna għan-normal li konna nafu qabel. Irridu naraw, hija learning curve m'hemmx manwal. Intant, waqt konferenza tal-aħbarijiet fuq pjattaforma online, NetNews istaqsa lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana dwar il-kalkoli ta' meta pajjiżna se jirritorna għal xi tip ta' normalità. Qed impoġġu għad-dispożizzjoni tal-Ministeru tas-Saħħa r-riżorsi kollha li hemm bżonn sabiex f'dawn il-ġimgħat li ġejjin jiżdied ir-ritmu ta' tilqim ħalli kemm jista' jkun malajr, jiġifieri sa l-aħħar ta' Mejju, Ġunju, ikonna rata sostanzjali tal-poplu Malti għawċi imlaqma. U minkejja l-weda tal-Prim Ministru li se nitilqu niġru sa Mejju li ġej. Sa Mejju, business as usual. Il-Ministru tal-Finanzi waqqa għal kollox din il-weda ta' Robert Abela. Nantiċipa li sal-ewwel 5 xhur, 6 xhur ta' din is-sena dak li għandu x'jaqsam numru ta' turisti m'għandu x'jaqsam xejn mar-ritmu li konna nesperjenzaw qabel u allura bl-ebda dubju dan se iħalli l-impatti fuq l-ekonomija tagħna. Li qed nispera huwa li l-darba nkunu laqamna l-poplu tagħna b'xi mod jew ieħor ir-restrizzjonijiet ikunu tnaqsu b'mod drastiku sabiex hemmhekk ukoll aħna bħalma qed jagħmlu fl-Iżrael inkunu nerġgħu nistgħu innaqsu r-restrizzjonijiet tagħna ħalli bekk anke wkoll l-ekonomija tagħna tkun tista' terġa' tieħu nifs. Kien Kutajjar, NetNews.